Aktar kmieni din il-ġimgħa l-Gvern Malti ħareġ stqarrija fejn qal li Malta kienet assigurata eżenzjoni mill-proposta tal-Kummissjoni Ewropea għal tnaqqis mandatorju fl-użu tal-gass biex għandir nazzjonali jirrapporta din l-aħbar bi prominenza. Madankollu din l-opportunità ta' eżenzjoni fil-verità kienet diġà tagħta l-Kummissjoni li fil-proposta oriġinali provdiet għal deroga li min bħal Malta mhux konness man-netwerk Ewropew. Fil-fatt, it-test oriġinali tal-proposta jirreferi għal membri stati li minħabba sitwazzjoni ġeografika jew fiżika tagħhom ma jistgħux jinaqsu b'mod sinifikanti l-ammont ta' gass ikun smat u jgħid hekk. Dawk il-membri stati għandhom jingħataw il-possibilità li jitolbu deroga mill-obbligu ta' tnaqqis għad-domanda. Kummenti li tal il-Net News il-kellim tal-Partit Nazzjonalista l-Enerġija Mark Anthony Sammut qal li anke fid-dawl ta' dan wieħed għandu jixtar dejjem sewwa dak li jgħid il-Gvern Laburista. Ma kien hemm l-ebda intervent mill-Gvern Malti biex akkwistajna din id-deroga, kienet xi ħaġa li l-Kummissjoni Ewropea kienet diġà qed tipproponi fil-proposta oriġinali tagħha. U allura kemm importanti li ir-rapporti, il-deals, il-kontratti kollha li hemm marbuta mas-settur tal-enerġija ma jibqgħux aktar fil-moħħbi f'din il-kultura ta' ħabi li hemm imdarma das-settur imma jiġu pubblikati biex in-nies ikunu jistgħu jaċċessaw jaraw l-informazzjoni kollha. Il-Kummissjoni Ewropea qed tipproponi tnaqqis fl-użu tal-gass LNG fi sforz biex ma tinqabadx fuq siq waħda jekk ir-Russi jkomplu jillimitaw il-provvista bħala tpattija għas-sanzjonijiet imposti fuqha mill-Unjoni Ewropea hekk kif l-attakki tal-Kremlin fuq art Ukrena issa daħlu fis-6 xahar tagħhom.